Il-Ministeru tal-Edukazzjoni reġa' falla milli jżomm il-weda tiegħu li lest il-bini ta' skola primarja ġdida f'Marsa Skala sal-bidu ta' din is-sena skolastika. Oriġinarjament dan il-proġett li se jiswa 5 miljun euro kellu jkun lest sal-bidu tas-sena skolastika ġdida tal-2017. Wara diversi dewmien biex jinbeda dan il-proġett, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tal-Iskejjel Tagħda, Mario Gafà, saħaq li l-proġett kien wasal fi stadju avvanzat u li kien se jkun lest sa' Settembru ta' din is-sena. Il-Journal Times of Malta żar dan il-proġett fil-jiem li għaddew u sab li l-bini ta' din l-iskola għadu fi stadju bikri, tant li għadu sit tal-bini ta' kostruzzjoni. Partit mill-iskola diġà dbajdu, iżda min-naħa l-oħra hemm partit li għadhom qasbis huma mibnija u jridu jgħaddu diversi ġimgħat u xhur biex ikunu lesti. Diversi ġenituri li jkunu ħerqana biex jibatu l-tfal tagħhom f'din l-iskola ġdida u raw id-diżappunt tagħhom għal fatt li l-bini qed jieħu daqshekk fit-tul biex jitlesta. Ta' żewġ tfal saħqet li huwa naċċettabbli li wara tant wediet mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evers Bartolo li dan il-proġett se jkun lest sal-bidu ta' din is-sena skolastika, kellha tibgħat l-tfal tagħha fi skola oħra minħabba li dan il-proġett ma tlestix fil-ħin. Ix-xogħol fuq din l-iskola damu sentej biex jibdew minħabba problemi fil-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda kif ukoll it-tardjar fil-proċess ta' dan it-tender. Din il-fondazzjoni li hija responsabbli għall bini ta' skejjel ġodda kienet imsemmija f'diversi stejjer ta' korruzzjoni waqt il-leġislatura preċedenti, b'diversi chairman jagħtu ir-riżenja tagħhom. Fl-aħħar tal-2016, Filip Rizzo, ex-kap eżekuttiv li kien appuntat mill-Ministru Evers Bartolo stess, tar riżenja tiegħu wara li kien imġiel mill-Ministru stess biex ma jrapportax il-kanvażer tiegħu lill-awtoritajiet fuq każ ta' korruzzjoni. Is-sena l-oħra, Edward Caruana, kanvażer ta' Evers Bartolo li kien ingħata impjieg fih dan il-Fondazzjoni tal-Iskejjel Tagħda, kien akkużat fil-qorti b'diversi każijiet ta' korruzzjoni relatati ma' xogħlijiet fuq il-bini ta' skejjel ġodda mill-Gvern. Dan il-każ għadu pendenti. Evers Bartolo irrifjuta li jieħu responsabbiltà politika b'insistenza li jieħu azzjoni fil-konfront tal-kanvażer tiegħu.